F'dawn iż-żminijiet ta' festi l-ogħla awtoritajiet tal-pajjiż taw l-awguri lil xulxin. Fil-Palazz l-Arċisqof fil-Belt Valletta, l-Arċisqof Charles Scicluna u l-Isqof Awżiljarju Joseph Gallia Kurmi laqgħu lill-awtoritajiet tal-Istat u lill-korpi kostitwiti għall-bdil tal-awguri tal-miliet u l-bidu tas-sena l-ġdida. Il-President ta' Repubblika Sinjura Miriam Spiteri de Bono flimkien mar-raġel tagħha Dr. Anthony Spiteri de Bono laqgħu fost l-oħrajn lill-Prim Ministru Robert Abela u lil Martu Lidja Bela. Minn barra hekk żaru lill-President ukoll l-Arċisqof Charles Scicluna, l-Speaker tal-Kamra tar-Rappreżentanti Angelo Farrugia, il-Kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech u Martu Anne-Marie Grech fost l-oħrajn. Aktar tard imbagħad il-Prim Ministru Robert Abela u Martu Lidja Bela kienu fil-Berġa ta' Kastilja biex jagħtu l-awguri tagħhom ukoll lill-pubbliku ġenerali. Minn tfal għal adulti u anzjani bosta kienu ħarqana jiltaqgħu mal-Prim Ministru u Martu għal din l-okkażjoni sabiħa fl-isfond tas-swali tal-Kabinett u tal-Ambaxxaturi. Minn barra hekk min xtaq seta' jiffirma il-ktieb tal-viżitaturi.